Melvin De Bono, magħruf iżjed bħala l-Qus, b'diversi preċedenti, tressaq il-qorti tlieta fejn ġie akkużat b'rabta mal-isparatura li seħħet il-ħadd filgħaxija f'Raħal Ġdid wara argument ma' 3 persuni oħra. Skont rapporti ppreżentat mill-Ispettur Gabriel Kitcher għal prosekuzzjoni, jirriżulta li minn telefonata li kellu De Bono ma' wieħed mill-allegati vittmi dan għeddu li kien se joqtol l-tfal billi jisparalhom. Fix-xhieda tiegħu, l-Ispettur spjega li għal-ħabta tad-9/5 ta' filgħaxija daħlu diversi telefonati minn residenti li semgħu xi tieri jiġu sparati fi triq Melita. Sakemm membri mit-taqsima tar-Rapid Intervention Unit l-RIU waslu fuq il-post, il-vittma li jismu ma jistax jixxandar fuq ordni tal-qorti mar min jeddu fl-assa ta' Raħal Ġdid. Intqal li t-telefonata bejn l-imputat u l-vittma kienet tirrelata ma' xi flus u kien f'dak il-mument li l-imputat talbu biex jimur qrib id-dar tiegħu fit-triq Melita. Meta wasal fuq il-post, il-vittma allegatament sab li l-imputat armat pistola f'idu u kien hawn li spara xi tieri. Wara l-inċident, il-Qus issakkar fir-residenza tiegħu bl-Ispettur Mark Merċieqa wara dialogu miegħu minn barra innexxielu jikkonvinċih jiftaħ il-bieb u jarrestah għal ħabta tal-10:15 ta' filgħaxija. Sa dan it-tant il-pulizija permezz ta' tfajla tal-vittma ġabret filmati bl-awdjo tal-imputat ixejjer l-arma f'idu waqt li jinstema' jgħajjad il-kliem mewt u nimlilek it-tfal bit-tieri. Id-difiża mmexxija mill-avukat Franco De Bono argumentat li l-imputat fl-ebda ħin ma ġie marraf li kien jinsab taħt arrest u għaldaqstant l-arrest mhux meqjus validu u dan jfisser li ma natax id-drittijiet tiegħu fil-ħin tal-arrest. Hawn is-seduta ġiet sospiża sakemm jasal fl-awla l-Ispettur Mark Merċieqa biex ikun jista' jixetu. Appena tela fuq il-pedana tax-xhieda, l-Ispettur Mark Merċieqa argumenta bil-maqlub ta' dak li qalet id-difiża tant li kkonferma li l-imputat kienu nqrawlu d-drittijiet tiegħu. Wara din ix-xhieda fost l-akkużi tal-prosekuzzjoni, il-qorti saħqet li l-arrest kien validu u leġittimu. Waqt li ma ntalabx il-ħelsien mill-arrest, il-qorti ordnat li De Bono jibqa' jinżamm arrestat. Sa dan it-tant hekk kif il-qorti ħarġet ordni ta' protezzjoni favur il-vittma u tfal tiegħu, l-imputat ma rridx jiffirma, iżda wara ftit iffirma xorta. Għall-vittma deret l-avukata Francesca Zarb. Jirriżulta li l-Qus li kkiser difru mal-ġustizzja numru ta' drabi kien ingħata l-bejl 6 darbiet qabel dan il-każ.